Għani b-provaw niskopru il-fizjonomija tal-mara. Proċess, ta' tqala. Kollu femonna da' xej, ħalli nara lek Dominka, ix għaddeja minn dak proċess. Kif jibda l-proċess? Stanna, flima sens, mill-bidunek. Ora, għani spiega l-bidu, l-għor ma tamel il-ċek-ċek u xej. Orajt. U bat trid iċ-ċek-ċek ċertu mod, imma biex ikollok jew kull ċek-ċika tot. Le, mux kul ċekċika tot. Kul ċekċika tajba biex tot. Umbad ċiktar, ċiktar tlassi. Umbad, dardir jaqbdek. Dardir? Aw min jaqbdu, aw min lej, jem qabadniċ, per eżempju, le. U laqas konti xom affarijiet, jentu? Konti xom ħafniva, dikiva. U ko, jenna, u dak iżmin konta għamil television int. Iva, u kol, mela, minn sa sebi mazzi, jena. U ma kont? Ma l-program tal-Hot War of Sinar, ma jgħat soppardi. Mux jgħat soppardi, kien jinte, no? Le. Mela, nidġu għal-moment ta' tweritu mbab, minn jaf kem sforzaj biex ħareġu. Mux bil-forsi t-sforza biex joħroġ, minn ma joħroġ minn għal-sforza. Ma xinu li kbar uġi, ta' me l-program ma Brown jew inkella jkollok baby? Pala uġi, fizikali. Ta' jkollok baby. Xorta uġiħ ta' Ma braw, ma ndix uġiħ, ma braw nazi ħallin rilex. Għara, kem kont namlu bitċa pain in the No, oxej, oxej. Uġinu liktar sodisfaċenti, għara tara t-tifel jitwilet, jow inkar r-reni juħod ar-ras u minn fuq dik li ta' Oh, dik xej diffiċri di biex nirrispondi. Iva, għax li nishtiqna nerġa r-reni ar-ras u dik li. Sodisfazzjon kbira. Sodisfazzjon kont l-unika waħda li nixxilin waqqal xaħat toner. Kemmi ħadra di t-tifla. Ma kellhom l-ebda raġun. Jiena kien minna lija lejċi multa, għax tanti wara d-duda lil-Malta. Għaliex? Wara d-duda lil-Malta. Tanti? Jistaj kulli fuq għabba. Jekk wara l-Malta jimma rajti. Somma kiku għas kien etti derga najt. Vera. Ridu jkunu vera close. Nisabikom. Għadda tajt, Marel. Emxi program li veru t-ixtiqtamen. Emxi program li veru t-ixtiqtamen. Inti rajt li l-iskript. Komplit. Nixċiq namel li qatt m'għamiltu fil-ġar. Li u lejra tiegħek. Le, ta. Le. Sissa li għamilt jiena kollox bum niu. Imma m'għandix lan le m'għandix. Kemm tik kuntent ruħek biex xejn. Xatt int. Tik kuntent ruħek biex xejn. Iva, terġa' Imqarebda, Rek, ma dajt biex, eh? Le, xiverek. Ma nax, ma kollox jista' jkun.